Kienu sejrin jozzu biex jaqbdu l-ħut bħas-soltu, sakemm fl-inħawi ta' Ħasan raw kelb taħt l-irdum u l-pjan tagħhom inbidel għal kollox. Mark Aquilina u Phil-Jon Azzopardi ma jafux kif dan il-kelb spiċċa hemmhekk, imma ħassew li kellhom jagħmlu xi ħaġa. Mark iddeċida li jmur għalih. Xi nhar saqt ħdieħ minn ġal-baħar ħdieħ kien hemm kważi għoli ta' bniedem u nofs, ġifieri kien jgħid daqsxejn fl-għoli iktar minni u sakemm it-time jgħid il-mewġa li ma twaġġanix. ħadaq xejn, għamilna xi sija bejjedu ieħor biex ġibnieh lura lejn id-dajsa. Minnu fih ċemplu lil tal-animal welfare li ħadu ħsiebu minn hemm, għalkemm it-tama kienet żgħira għax il-kelb kien madur u kellu ġrieħi serji. Il-kelb li ma jidirx li kien reġistrat sfortunatament ma salvax, però il-ġest sabiħ ta' dawn iż-żewġ tirġiel jibqa' b'saħħtu. Mal-inqas mitmewta b'dinjeta mhux miskien mit f'dik il-kesħa f'dak l-irdum waħdu. Tajt għal-qas għamilt mill-istajt, un-bat għanda kulħadd sema l-isfel fidejn il-bambinu. Staqsejnihom x'se tħalli fihom din l-esperjenza. Mill-ewwel qalulna li partikolarment fil-baħar għandna nieħdu ħsieb is-sigurtà ta' xulxin. Aħna għandna esperjenza jiena u ħabib tiegħi dis-sena għadu kif ħallina ħabib tiegħi fil-ħobi tagħna, kulħadd jaf minnu. U daw l-esperjenzi tibbildi aktar kuraġġ fik innifsek u iktar attenzjoni nista' ngħidlek fil-baħar.